Mit-2 ta' Diċembru lem kull min ser jidħol il-belt bil-vettura tiegħu mis-satej ta' wara nofsinhar li lem mhuwiex ser iħallas is-CVA. Din hija inizjattiva tal-Gvern li fil-budget ippropona illi ser ikun hemm riforma fis-sistema tas-CVA. Dan huwa l-ewwel passa biex jiġu inċentivati in-negozji tal-belt fil-ħinijiet ta' wara nofsinhar. Din il-proposta tal-budget ġiet imwettqa propju xahar qabel iż-żmien. Dal-istadju l-Gvern qed iħabbar li jekk kif propost se jkun qed ibiddel il-ħinijiet u l-kundizzjonijiet tas-CVA. Minn Diċembru li ġej idħul fil-Belt Valletta sa jsir b'xejn wara s-satejn ta' warofsinhar. Matul il-ġimgħa kif ukoll is-sibt il-ġurnata kollha. Dan għandu jagħti spinta lin-negozju. Rappreżentanti tal-komunità kummerċjali fil-Belt Valletta diġà esprimew sodisfazzjon għal dan il-pass li huma ddeskrivew bħala kuraġġuż u li l-għana ħari tiegħu ikun dak li qajjem il-Belt Valletta. Jiena nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lill-awtoritajiet li semawna fl-aħħar semawna u bdew b'kuraġġ li ħadu din il-miżura favorevoli lejn il-belt. U permezz tek inkomplu anka l-estinatu l-kontribut tagħna biex inkomplu flimkien naħdmu ħalli daw l-issues li qegħdin huma kontra l-belt aħna u ma jridux ħafna ta' biex dawn jiġu solvuti, inkunu nistgħu insolvuhom mal-ġid ta' kulħadd. Apparti matul il-ġimgħa wara nofsinhar, il-pubbliku ser jibbenefika midħul bl-aħlas tul il-ġurnata kollha fil-jiem tas-sibt, il-ħadd u l-btajjel pubbliċi.